Is-sindku laburista ta' Ħażabbar Jorge Greco u l-awtorità tal-Gvern Transport Malta spiċċaw maqbudin f'botta u risposta fuq Facebook. Kif wieħed qed iwaħħal fl-ieħor dwar l-infurzar fil-monti. Wara ġimgħa ta' skiet is-sindku laburista ta' Ħażabbar ħareġ jikkummenta dwar l-inċident li jixxokkja liż-Żabbarin 8 ilu fejn xeħed ir-responsabbiltà kollha fuq l-awtoritajiet governattivi. Bis-sindku jgħid li jipprefera ma jikkummentax sakemm tasal xi tip ta' komunikazzjoni u inizjattiva biex jiġu evitati inċidenti ta' traffiku waqt l-armar tal-monti tal-Irħula Maltin. Iżda sa ġimgħa wara l-awtoritajiet baqgħu sikta bis-sindku ma jirċievi l-ebda komunikazzjoni u għaldaqstant ħareġ jikkummenta b'post fuq il-midja soċjali tiegħu. F'din il-post huwa spjega illi is-sibt meta reġa' ramma il-monti ta' Ħażabbar kienu stess li niżel jagħmel il-barrikati tal-plastik għaliex l-awtoritajiet ma tfaċċawx. Is-sindku laburista elenka numru ta' punti dwar in-nuqqasijiet min-naħa tal-awtoritajiet fejn iddikjara li l-pjanza biex titranġa il-pjazza u jiġu indirizzati dawn il-problemi ilu 3 snin fuq l-iskaffa. Għal dan kollu Transport Malta farfret ir-responsabilta kollha lura fuq il-Kunsill Lokali fejn permezz ta' post fuq Facebook iddikjaraw li fl-ebda ħin ma ntalab intervent min-naħa ta' din l-awtorità jew seħħ komunikat bejn il-Kunsill u t-Transport Malta. Bit-Transport Malta tiddikjara illi s-sigurtà f'każ bħal dan ma taqax taħt ir-responsabbiltà tagħha. U kien hawn illi għal darb'oħra is-sindku laburista nfexx f'attakk ieħor fil-konfront ta' din l-awtorità governattiva fejn stqar illi ma għandix tkun l-awtorità illi tistenna komunikat mill-Kunsill Lokali għax dan huwa xogħol bażiku ta' kuljum filwaqt illi tenna li Transport Malta ma kienet tal-ebda għajnuna. Fl-inċident tal-ġimgħa li għaddiet raġel anzjan spiċċa saqal fuq in-nies meta biżball qafas il-gass minn flok il-brejk. Iżda diversi residenti qalulna li kull meta jarma l-monti f'Ħażabbar jinnutaw regolarment abbuż minn diversi sewwieqa minħabba li l-misraħ jibqa' aċċessibbli.